Diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex reġgħu kienu bla dawl għat-tieni darba fi ftit sigħat. Il-problema it-tnejn wara nofsinhar damet għal kważi nofsija f'diversi lokalitajiet. Postijiet oħra fosthom ir-Rabat, Ħaddingli u l-Imdina aktar kmieni filgħodu qattaw kważi satejn oħra bla dawl. Lejliet il-ħadd wara nofsinhar diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex ukoll kienu bla provvista ta' dawl. F'xi każi dan ippersista għal aktar minn satejn. Dan seħħ kemm il-darba fl-aħħar ġimgħat minkejja li ntefqu miljuni ta' euro fil-Power Station u għedi kontinwi minn Gvern Laburista, xorta waħda l-problemi fil-provvista tad-dawl qed jippersistu u jidher li l-problema se tkompli tippersisti fil-jiem li ġejjin, tantu hekk li f'eżerċizzju biex jidher ħelu il-Ministru Joe Mizzi mar fuq l-Istazzjon Nazzjonali fejn mill-ġdid waħħal fl-Interconnector qal li l-ħsara mhux se tissewwa f'ġurnata jew f'ġimgħa u qal li fil-jiem li ġejjin se jibqa' jkun hemm qtuħ fil-provvista tal-elettriku. Il-Ministru Joe Mizzi saħansitra wissa li jista' jieqaf xi impjant. Iżda minkejja l-iskużi tal-Ministru Mizzi huma l-familji u n-negozji Maltin u Għawċin li qed jaffaċċjaw ir-realtà. Fil-fatt l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA fi stqarrija appellat lil Lena Malta biex tassumi responsabilità għat-telf finanzjarju konsiderevoli li qed isofri n-negozju. L-MHRA qalet li s-sensiela ta' qtuħ tad-dawl hija inaċċettabbli u fakret li ilha snin targumenta li pajjiżna m'għandux sors ta' elettriku li huwa kostanti. Filwaqt li tifhem li tista' tinqala xi ħsara, l-MHRA qalet li s-sitwazzjoni preżenti mhix aċċettabbli. L-MHRA saħansitra talbet biex l-MCSD jitlaqqa b'mod urġenti mad-diretturi tal-Ena Malta u l-imsieħba soċjali biex jispjegaw x'qed jiġri. Il-Partit Nazzjonalista wkoll reaġixxa u qal li s-sitwazzjoni tfakkarna fl-ar waqtijiet ta' tmeninijiet. Minn barra nuqqas ta' informazzjoni ċara dwar is-sitwazzjoni teknika min-naħa ta' min huwa responsabbli u dwar kemm din seddu maddejja, l-akbar tħassib għall Partit Nazzjonalista huwa nuqqas ta' viżjoni tal-Gvern fis-settur tal-enerġija. Illum il-poplu ma baqalux li ċken dubju li l-pjanijiet tal-enerġija li Joseph Muscat ippreżenta fl-2013 ma kellhomx lan li jsolvu l-kwistjonijiet tekniċi li kellha Malta dak iż-żmien u wisqanqas li jiżguraw il-prezzijiet tal-enerġija kompetittivi fit-tul u sigurtà fil-provvista, jiddikjara l-Partit Nazzjonalista fi stqarrija mill-Viċi Kap u kelliem tal-Oppożizzjoni responsabbli mill-enerġija.